Wara li fl-aħħar xhur tkellem kemm fela kontra l-kumpaniji offshore il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għalli m'għandu ebda problema li Tonio Fenech jagħmel xogħol ma' kumpaniji rreġistrati fil-British Virgin Islands. Kint qed tgħid li dak huwa ħażin Tafx pajjiż taf l-imservizz fl-impajjiżjat tiegħu Dr. Busuttil. Mela ma nafx inti rajta l-istatement tiegħu? Rajta l-istatement Aċċettabbli għalik però. Żgur li aċċettabbli. Simon Busuttil għamel 24 siegħa siket u meta staqsejnieh quddiem il-Parlament irreaġixxa hekk. Dr. Busuttil, iddejqek l-assoċjazzjoni ta' Tonio Fenech ma' pajjiżi bħal Jersey u British Virgin Islands? Tonio Fenech qed jagħti xogħol illi toffri Malta bħala ċentru ta' servizzi finanzjarji, ġifieri issa anki dan huwa Kien nhar il-ħadd li sar magħruf li Tonio Fenech jaħdem għal kumpaniji rreġistrati fil-British Virgin Islands. Anke jekk sa ftit tal-jimilu kienet jitkaża fil-Parlament, kemm din il-ġurisdizzjoni mhix tajba għax sigrita. Iżda brieħed dawk li jsejjaħ bħala pajjiżi sigreti Tonio Fenech idaħħal ukoll xi ħaġa fil-but. Jirriżulta li ftit wara li ma baqax il-Ministru tal-Finanzi Fenech sar chairman ta' kumpanija li s-sit reġistrat tagħha huwa fil-British Virgin Islands. Busuttil m'għandux problema. Għandu jirreżenja Tonio Fenech issa? għaliex jagħti l-istess servizz. Bl-standards tiegħek għandu jirreżenja Tonio Fenech? Għaliex jagħti l-istess servizz kif jagħti ħaddieħor bħala ċentru ta' servizzi finanzjarji. Fil-waqt li rrikonoxxa s-sem tal-eks Ministru Nazzjonalista f'dawn il-kumpaniji, Busuttil qalilna li din l-istorja hija gidba. Għamil ġimgħat titkellem fuq dal-pajjiżi Dr. Busuttil. Nifhem illi tivvintaw fuqi fuq Fenech. Ġifier din hija gidba ta' Tonio Fenech Dr. Busuttil. Tonio jagħti servizz kif jagħti pajjiżna bħala ċentru ta' servizzi finanzjarji.